L-ebda spiżerija minn Ħażebbuġ l-Isfel ma toffri s-servizz tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Dan ifisser li residenti li jgħixu fin-naħa t'isfel ta' Malta ma jistgħux jinqdew minn dan is-servizz li ddaħħal 4 snin ilu. Fil-budget ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi kien qal li din l-iskema kellha tkun mifruxa madwar Malta u Għawdex kollu sas-sena 2008. Huwa stmat li mad-29 lokalità fin-naħa t'isfel ta' Malta għadhom mingħajr servizz u bekk ir-residenti ta' dawn il-lokalitajiet qed ikollhom imorru l-isptar jew iċ-ċentri tas-saħħa biex ikunu jistgħu jinqdew. F'dawn id-29 lokalità hemm kollox ma' 88 spiżerija li l-ebda waħda mi inkluża fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek. L-aħbar li r-residenti ta' Nofs Malta għadhom mingħajr servizz tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek tikkuntrasta bil-kbir mal-fuljett kollu stampi li ħarreġ il-Ministru tas-Saħħa biex jgħid li din l-iskema kienet suċċess. Il-Gvern qed jippjana li jdaħħal din l-iskema sal-aħħar tal-2012, jiġifieri 4 snin tard minn dak li ġie mwiegħed oriġinarjament.